Il-Pulizija tinsab għaddejja bitfittxija intensiva għas-suspettat ewlieni fil-qtil ta' raġel Eġizzjan u missier ta' żewġ titfal Awċin fil-limiti tal-Arp Għawdex. F'rapport f'The Times ingħad li s-suspettat x'aktar xhur mill-lvant tal-Ewropa. Ingħad li l-allegat qattil ħarab mill-Gżira Awċija u qed jistaħba x'imkien f'Malta. Dan wara li ntlemaħ l-aħħar mal-vittma li nstab mejjed b'tirfidu u ieħor fonqu f'Alqa remota fl-Arp ġimgħa ilu. Walid Salah Mohammed ta' 42 sena intlemaħ l-aħħar fuq filmat ta' kameras tas-sigurtà jirkeb vettura fir-Rabat Għawdex għal ħabta ta' nofs il-lejl fit-tieni ħadd ta' Jannar u nstab mejjed l-għada f'żona remota fl-Arp ftit tas-sigħat wara. Sorsi sostnew li s-suspettat li qatel lill-Eġizzjan x'aktar xhur raġel ta' karnaġġjon ċar, xar ta' lewn bjont u ta' statura medja. Il-Pulizija qed timxi fuq it-teżi li l-allegat qattil huwa Rumen jew Bulgaru u ħarab minn Għawdex fl-istess jum tad-delitt. Sostnew li l-komunità Awċija wisq żgħira biex persuna jirnexxielha tibqa' moħbija u għalhekk jinsabu konvinti li r-raġel qed jistaħba f'Malta. Mohammed kien miżżewweġ mar Awċija u kellu żewġ titfal. Minn filmati ta' kameras tas-sigurtà li kisbu l-Pulizija, Mohammed jidher jipparkja l-vettura tiegħu fit-triq ewlenija tar-Rabat Għawdex, jirkeb vettura oħra, jixel sigaret u jitkellem mas-sewwieq tal-vettura għal xi ħin sakemm il-vettura saqet minn fuq il-post. Investigaturi sostnew li l-vettura tas-suspettat telqet minn Għawdex fl-istess jum tad-delitt fuq il-vapur ta' Għawdex u dan qabel ma l-investigaturi ġew informati bis-sejba makabra tal-katavru tal-Eġizzjan f'kamra ta' razzett li għandu bidwi Awċi qrib il-Knisja ta' San Dimitri. Sorsi qalu li l-vittma kellu każijiet pendenti dwar possess u traffikar ta' droga. Mohammed għamel xi żmien il-ħabs wara li nstab ħati li għeddet lill-eks mara tiegħu li se jwadbilha l-aċitu f'wiċċha jekk it-tfal tagħhom jattendu għal lezzjonijiet tar-reliġjon l-iskola.